Il-Viċi Sindku Nazzjonalista taż-Żebbuġ Għawdex, Daniel Cordina, ġie meddet u rikattat mill-partit tiegħu stess minħabba kummenti fuq Facebook fejn ikkontradixxa l-allegazzjonijiet infondati fuq l-irimiġġi fil-port tal-Imġarr li nxterdu mill-eks deputat Jason Azzopardi u sussegwentament ġew ripetuti minnu fih mill-partit ta' Bernard Grech. One News informat li wara li qal li jista' jaħlef li hu dejjem sab appoġġ mill-uffiċjali ta' Transport Malta dwar tal-irmiġġi u qatt ma ntalab jħallas jew jixaħħam lil xi ħadd kif allega l-Partit Nazzjonalista, Cordina rċieva telefonata mimlija teddid u teżżiż ta' snin mid-Dar Ċentrali. Sorsi minn ħdan il-Partit Nazzjonalista stess għalunna li tlieta filgħodu mill-istamperija ċemplu lil Cordina eżatt wara li ħarġet l-istorja fuq One News. Jidher li Cordina l-ewwel intalab jineħħi l-kumment għax kienet jħarbtilhom l-istorja kif rapportata fuq l-ewwel faċċata tal-Gazzetta Nazzjonalista il-mument il-ħadd li għadda u li ġiet miċħuda minnu fih. Iżda meta fuq in-naħa l-oħra tat-telefonata jidher li Cordina ma derlux li għandu jagħmel dan beda t-teddid serju. Skont is-sorsi, it-telefonata ma' Cordina li hu meqjus qrib ħafna tad-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt kienet imqanqla żejjed. Kien hawn li semmew xi stejjer li jistgħu jinħolqu dwar l-istess Cordina u x-xogħol li għandu mal-Waysurf biex jimbarazzawh. Meta xorta baqgħu ma waslux mal-Viċi Sindku għall-iskop ta' moħħhom, jirriżulta li ġie informat il-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Attard biex intervjeni hu. Mhux magħruf iżda x'kien l-eżitu ta' dan anke għax il-kumment ta' Cordina li jirredikola l-istorja mill-Partit Nazzjonalista kien għadu pubbliku sa 3 filgħaxija.